L-iffissat tal-la waħda mill-produzzjonijiet għal din il-ġimgħa imqazza miegħi żewġ karattri minn din il-produzzjoni magħhom ħaġa minn intom. Ebda nibdajjena, nibdajjena. Jiena karattru li personalix waħdi, ġejt wara ħafna snin ta' żwieġ, missieri miet meta kont qed niżgħir u bqajt ngħix ma' ommi, ommi kienet possessiva ħafna anke minħabba l-fatt li missieri miet meta kont żgħir. Kont il-mużew, kont involut ukoll fil-parroċċa, però minħabba ċirkustanzi li nqalgħu wkoll kelli nitlaq, ommi mardet u kelli nibqa' ngħix magħha d-dar. L-unika sfogu delizzjoli li għandi huwa li nfadda li ġbijat il-kurċifissi u s-santi ta' Kristu. L-wix ta' Kristu narax ifarraġni, narax iwennisni u fih nar dak kollu illi għandi bżonn f'ħajti. Ommi mietet, fortunatament ukoll, u bqajt ngħix waħdi jien il-kurċifissi u il-ħoss il-vuċi ta' ommi miegħi. U inti? Jiena nemmen ukoll fi Kristu, nemmen f'Ġesu, ma nemmenx fi ġbijat u kurċifissi u knejjes u qaddisin u madonni, qed tifhem jiena nemmen li l-kuntat bejn Kristu u l-individu għandu jkun qed dirett mingħajr ebda medjaturi. Naħdem ma' kumpanija fejn nagħmlu surveys fil-fatt qed niġej mix-xogħol bħalissa qed nagħmlu survey fuq il-Maltin kif iħarsu lejn il-festi tal-Għid. Inħobb ħafna rock, inħobb il-heavy metal, għandi band mhijiex xi band popolarissima, però kultant ikonna għik f'xi bar li hemm u law, tifhem. Kif għatlek inħobbu l-Kristu, nħobb il-ġimgħa l-kbira wkoll, napprezza dak kollu, però jien aktar spiritwali, jiena Kristu ktar inħares lejh bħala Kristu kozmiku, tifhem milli dawn it-tradizzjonijiet li sfortunatament aħna mrobbin u mal-min bihom. U kif tiltaqgħu flimkien? Tiġu minn xulxieħ bim? Le, le. Kif nintaqaw flimkien, forsi għaxi ħagġa li ħad tiġi rakkontata St. James Cavalier fej ħan għamlu kunta d-dirett ma l-udjenza li ġiet arana. U għem Kristuf din il-għem xieħat jamrata Kristuf din il-rapprezentazzjoni? M'hemmx karattru li hemm il-parti ta' Kristu. Kristu xorta jkun iċ-ċentru ta' din id-diskussjoni ta' dan id-dram kontemporanju ifhem, imma però mhux se jidher Kristu ħajder f'ħafna xbijat ta' Kristijiet kif semma x'issinna ħbib għal tliet ġimgħat jiena u l-ħabib tiegħi. It-tnej, binna u maqbinniex, tifhem jiġifieri għandna relazzjoni interessanti bejnietna. U għandu ħafna Kristijiet, u għandu Kristijiet żbieħ, però l-Kristu propja ma naqblux kważi kważi fuq minnu jiena hu. Ma għalkemm jiena lill-Kristu minkejja dawn ix-xbijat kollha u l-kurċifissi li għandi għadni qiegħed infittxu, għadni qiegħed infittex dak il-kurċifiss, issa jkunx tar-reżin, tat-tafal, tal-ġebel, tal-karta pesta, però għadni qiegħed infittex dak ideali, dak li rrid jien, imma ma nafx kif inhu. Ovvjament fiex bija kif noħloma jien, però ma nafx kif irridu. Ekku, fil-mijiet ta' Kristijiet li għandu, ġifieri għadu ma sabx dak il-kurċifiss perfett. Biex tiltaqgħu ma' dawn il-karattri li ffissat ta' Alla minn nhar il-ġimgħa, id-Duluri 7/9/13 ta' April fit 8 fil-ġimgħa kbira u kol rappreżentazzjoni flaxra u nof ġewwa l-ispazju kreattiv Kavalli ta' San Ġak Bulbelt. Għalbijet se taraw in-numri u il-website se nitkellem ma' Carlos u ma' Joseph u mhux iktar mal-karattri. Dejjem xi ħaġa oriġinali. Ekku. Dina relazzjoni bejni u bej Joseph issa ila d-dejjal daw l-aħħar tliet snin, jiena u Joseph inna ħbieb bis-saħħa tat-teatru, bis-saħħa tal-ġimgħa l-kbira. Darba qed nipproponejtlu għax Joseph naf li jħobb il-kitba kontemporanja wkoll u bravu ħafna biex jikteb. Għatlejn mhux ħaġa bejnietna. Minn dix ħaġa bejnietna twielet il-proġett Kristu Fistra ta' Stretta li kien għamel suċċess enormi. Is-sena ta' wara minna passjoni ta' Duluri dejjem bil-kollaborazzjoni tal-Fundazzjoni Valletta 2018 u anke l-għajnuna tal-Kunsill Lokali l-Belt. U issa naħriġna b'dan il-proġett li huwa qalbna ħafna xi ħaġa li jiena biex nagħmluha
playbait nejna ma kif semmejna qabel hemm erba' tfajliet li huma bravissim immens li ħajajnuna biex inwasslu dan id-dram ħa ngħidu hekk. Tajjeb ngħidu wkoll li għal dawn il-proġetti niktbu mużika oriġinali u tindaq oriġinali wkoll fil-ġurnata li hija kompożizzjoni ta' Mark Spiteri Lucas, tindaq minn Mark Spiteri Lucas u l-perkussjonista Stefan Tate. Xaġa interessanti, kif permetti li nsemmi għalkemm Carlos qal il-niktieb jien, però l-kitba jkun fiha proċess. Ġifri aħna nagħmel l-ulju nintaqgħu flimkien mal-mentor tagħna nistgħu nsemmu ukoll Carmen u Aquilina li ħadem ħafna magħna u psikologa wkoll JC nsemmuna minn hawnhekk ukoll illi tgħinha wkoll fil-kitba. U niddiskutu ħafna, ġifieri orajt imbagħad l-iswed fuq l-abjad nagħmlu jiena, però ikun hemm diskussjoni kbira. U għadna nibqgħu sal-aħħar niżviluppaw l-iskript u naqraw ħafna u ntaqgħu ma' persuni li jkunu għaddew minn esperjenzi. U forsi biex nagħlqu nsemmu li aħna kull karattru li nibbażaw fl-iskripts tagħna kollha karattri li jew jgħixu vera jew li kienu jgħixu vera. Ġifieri kollu anke l-istejjer dejjem ikunu reali. Grazzi ħafna illi kontu għandna. Grazzi. Awguri mill-qalb, awguri mhux lilkom biss imma lil min. Nafu li f'pajjiżna kellhom ħafna rappreżentazzjonijiet, kemm fuq il-pal, kemm fit-toroq, kemm minn Jarma, teatru kulli tradizzjonijiet sbieħ illi ċertament jagħmlu minn Malta dak illi fil-fatti. Dak kollox għal-lejla, lejla tajjeb.